Ġurnata oħra u l-kap nazzjonalista Alex Borg reġa' inqabad igerfex fuq xi ħaġa oħra bażika din id-darba dwar il-livell tas-salarji f'pajjiżna b'mod speċifiku il-paga medja li jaqilgħu il-ħaddiema f'Għawdex. Dan hekk kif il-ħadd fl-attività politika tiegħu fin-nadur Alex Borg għalhekk. Fejn il-paga medja ġol-Gżira Awċija hija kważi n-nofs tal-paga medja ġol-Gżira Maltija. Jiġifieri qegħdin fis-sena 2025 u għandna din id-diskriminazzjoni bejn l-Awċin u l-Maltin. Iżda kif skopra news mill-istatistika uffiċjali maħruġa mill-NSO, dan li qal Borg assolutament mhuwiex minnu. Mill-aħħar pubblikazzjoni tal-istatistika reġjonali għas-sena l-oħra tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika joħroġ anzi bil-maqlub li l-paga medja f'Għawdex ifosslu la f'pajjiżna. Dan hekk kif il-paga medja tal-irġiel f'Għawdex fil-fatt it-tielet l-ogħla mir-reġjuni kollha f'pajjiżna waqt li l-paga medja tan-nisa fil-Gżira isansitra it-tieni l-ogħla. Ċifri uffiċjali juru wkoll kif fl-2022 il-paga medja kienet ta' madwar 21,300 euro, waqt li f'Malta kienet taħt il-21,000 euro. Minn barra dan fl-istess attività tal-ħadd, il-kap nazzjonalista qal lis-settur agrikolu u it-tieni l-akbar niċċa ekonomika li għandha l-Gżira Awċija. Iżda anke hawnhekk Alex Borg kien kompletament żbaljat dan hekk kif skont ir-rapporti tal-NSO stess dan hu fost li żgħar setturi ekonomiċi f'Għawdex taħt gvernijiet laburisti irdupjaw l-ammont ta' Awċin li jaħdmu fis-settur finanzjarju u diġitali fil-waqt li żdiedu b'5 darbiet dawk fis-servizzi professjonali u tekniċi.